Zewza zaħ kapaċi bimlija talenti zbir, zewza zaħ bil-aqal, fl-ħjar taqom. U l-lum id-deċidejt li tiġu għawin. U ġibu l-inna maħkom. Kif? Xiex? Ġabkom għaw. Xaħġa gbar minkom. Xaħġa gbar minna l-koll ġabitkom għaw illu. Maħna l-nedmin, maħluq għal-imħabu. Afraid of it all, I just need to feel the sun against my skin. I'm so close.